Kompla l-investiment fil-korp tal-Pulizija kif reġgħet infetħet l-assa tar-Rabat wara xogħol estensiv ta' rinnovar li sarilha fl-aħħar xhur bilan li jiġi offrut servizz tal-ogħla livell u sigurtà msaħħa residenti tal-lokal u r-reġjun. Ix-xogħlijiet f'din l-assa inkludew tisbieħ u manutenzjoni kemm internament fil-binja kif ukoll fuq il-faċċata tagħha. Dawn jinaqdu ma' bosta xogħlijiet oħrajn li saru fl-aħħar xhur u oħrajn li għaddejjin f'numru ta' qases bħal dawk tal-imsida il-Ħamrun u l-Imtarfa li minn uffiċċju tal-Pulizija tal-Komunità issa se tinbidel fit-tieni domestic violence hub fil-pajjiż. Min barra hekk fl-aħħar snin il-Gvern ukoll fetaħ assa ġdida State of the Art f'Marsa Scala u l-ewwel Gender and Domestic Violence Unit f'Santa Luċija, waqt li wkoll introduċa l-faċilità li persuna tista' tagħmel rapport mill-kumdita ta' dara. Il-Ministru għall-Intern is-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri tenna li dan qed iwassal biex pajjiżna fl-aħħar snin jirreġistra tnaqqis sinifikanti fir-rata tal-kriminalità li qed tinżamm baxxa b'mod konsistenti. Min-naħa tiegħu il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà tenna li x-xogħlijiet huma ntiżi biex jipprovdu post tax-xogħol li jsaħħaħ il-motivazzjoni tal-uffiċjali u jirrifletti f'servizz aħjar għall-komunità. Fl-aħħar xhur snin pajjiżna kien qed jiġi klassifikat mal-ewwel 10 l-aktar pajjiż sikuri fid-dinja u dan huwa kollu mertu ta' pulizija dedikati, motivati u gburin li jiffurmaw parti mill-Korp tal-Pulizija. Sa dan it-tant pulizija li ilu 35 sena fis-servizz tkellem dwar din il-bidla drastika li seħħet fl-assa tar-Rabat. Dawn iż-żmien li qattajt hawnhekk rajt ħafna tibdil isir, però daqskemm rajt kambjament dawn l-aħħar żminijiet ma rajt qatt.